Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar li gvern ġdid nazzjonalista ineħħi t-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqilgħu il-ħaddiema fuq xogħol part-time u overtime u ħabbar dan waqt l-attività politika f'jum il-ħaddiem bit-tema xogħol, ħajja, kwalità. Fid-diskors tiegħu Dr. Grech fakkar li llum huwa wkoll il-21 sena anniversarju ta' Malta fl-Unjoni Ewropea li qal kien il-Partit Nazzjonalista stess li mexxa b'viżjoni biex jagħti lill-poplu Malti l-istess opportunitajiet li kellhom popli oħra Ewropej. Il-Kap Nazzjonalista saħaq li l-Partit Nazzjonalista jagħti ġieħ lil kull min jaħdem b'dedikazzjoni u mħabba għal dak li jagħmel qal li x-xogħol isir mill-ħaddiem kemm dak li qed jitħallas, kemm dak li jagħmel xogħol volontarju, kemm dak li mar fuq il-post tax-xogħol u anke dak li wettaq dmiru billi jrabbi tfal. F'taqali, Dr. Grech tenna l-impenn tiegħu favur il-ħaddiem li għal kuntrarju tal-Partit Laburista qal li ma jikkastigax lil dawk li kollhom jaħdmu iktar sigħat jew xogħlijiet biex ilaħqu mal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista attakka lill-Gvern u qal li l-weda ta' equal pay for equal work baqgħet biss kliem. Qal li l-ħaddiema tal-kuntrattur għadhom jitħallsu inqas minn dawk tal-Gvern. Dr. Grech jgħid li dawn il-ħaddiema mhumiex tat-tieni klassi u għalhekk Gvern ġdid nazzjonalista se jindirizza din l-inugwaljanza. Tkellem ukoll dwar l-għoli tal-ħajja u waqt li sejjaħ lil dan il-gvern bħala wieħed tal-press conferences u tal-PRs qal li l-Partit Nazzjonalista offra soluzzjonijiet konkreti biex jgħin lill-familji u n-negozji. Qal li skont l-aħħar statistika tal-gvern stess hawn 92,000 ruħ jgħixu fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar u sostna li dan huwa l-wirt ta' gvern li suppost kien favur iż-żgħir u l-fqir. Il-Kap Nazzjonalista propona wkoll estensjoni tal-lif tal-ġenituri għal sena sħiħa sabiex tfal għattaw iktar ħin mal-familja. Sejjaħ il-modell ekonomiku preżenti bħala wieħed li jisfrutta lil ħaddiema u saħaq li kull ħaddiem għandu valur u għandu jiġi trattat sew. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar l-ambjent u qal li l-Gvern Laburista eret il-wirt ambjentali tant li nofs il-multi ambjentali li ħarġet l-era ħarġithom kontra l-Gvern stess. Saħaq li għalhekk li rridu nitilqu mill-politika tal-wedi u mmorru għall-politika ta' twettieq.